Il-ġimgħa filgħaxija fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta rritornaw f'pajjiżna l-membri tal-Protezzjoni Ċivili li kienu l-Greċja sabiex jissiltu n-nirien li ħakmu dan il-pajjiż kawża ta' sħana u li saħansitra ħasdu ħajja diversi persuni. Fl-Ajruport Malti huma ġew milquha minn diversi persuni fosthom qraba u ħbieb. Pajjiżna bad grupp ta' pumpiera fil-Greċja propju xarilu bdin tkun ir-raba operazzjoni internazzjonali f'sentejn għal dan id-dipartiment li f'dawn l-aħħar snin rati sħiħ sinifikanti. Palma kien ġara anke s-sena l-oħra dawn il-pumpiera marru sabiex jgħinu pumpiera oħrajn fil-Greċja waqt li l-pajjiż kien jinstab fi stat ta' allarm minħabba nirien perikolużi li jaħkmu il-boskijiet tal-pajjiż. Jakkumpanjaw lil dawn il-pumpiera kien hemm żewġ volontiera mill-Emergency Fire and Rescue Unit kif ukoll mis-St. John Rescue Corps. B'kollox pajjiżna bagħat 40 pumpier maqsuma f'żewġ kontingenti. F'kumment ma' One News Station Officer fih dan id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, Mario Muscat qasam l-esperjenza tal-pumpiera fil-Greċja u spjega kif din l-esperjenza se tkun qed tgħin lill-pumpiera f'xogħolhom f'pajjiżna. Kienet esperjenza interessanti, hija ġlieda tan-nar differenti milli mdorin biha Malta. Tgħinna wkoll immorru hemmhekk nitalmu ħafna, nġibu lura ħafna iktar tarif kif nistgħu napplikaw għal Malta wkoll. Il-pajjiż iġrab ħafna nirien, morna ngħinuhom tis-sena t-tieni darba, konna preparati iktar, konna nafu bħall-equipment, x'inhu compatible u mhux, ġifieri. Għamilna xahar sħiħ, konna maqsumin żewġ timijiet, kull tim għamel jisu 16 days, kollox total ta' xahar. Ringrazzja il-kapijiet tagħna, il-team leaders, l-ewwel grupp, tieni grupp, il kulħadd, u l-aħħar mhux l-familjar tagħna tal-li jkunu huma ta' jinkwetaw u moħħhom fina.